ta' diskussjoni. Unkomplu nitkellmu infatti dwar dak li qed jiġri fil-Libja, dwar ISIS u miegħi wkoll il-kap tal-Aħmadija Musulmana Elaj Ahmed Atif. Grazzi tal-li ingħaqad magħna. Atif, bla dubju il-Musulmani qegħdin taħt attakk. Qegħdin taħt attakk għax ħafna nies jassoċjaw l-ISIS mal-Musulmani. X'inhu huma differenzi bejn it-tnejn? Bejn il-Musulmani u l-ISIS. Hemm differenza enormi għax l-Islam huwa reliġjon ta' paċi, ta' tolleranza, tal-imħabba u tal-servizz l-umanità għall-umanità. Imma l-ISIS dak li qed jagħmlu huwa kompletament qed jiksru il-paċi, joqtlu il-bniedem, jagħmlu ħasara lis-soċjetajiet tagħhom, jagħmlu ħasara lill-Musulmani, jagħmlu ħasara lil dawk li mhumiex Musulmani. Hemm differenza enormi jekk ngħid kif hemm differenza bejn is-sema u l-art, dik differenza bejn l-Islam fil-purità tiegħu u dawk li qed jagħmlu l-ISIS. Jekk nidħlu fid-dettall, hemm kull ħaġa li qed jagħmlu. Iktar minn 90% li jagħmlu huma huwa kontra it-tagħlim Iżlamiku. Tal-Koran. Tal-Koran imqaddes. Però issa jekk mhix skużi jew jekk mhix verità, ħafna minn dawk li huma l-ISIS dejjem isemmu l-isem ta' Allah. U dejjem jipproġettaw lilhom infushom li huma Musulmani. Allura forsi ħafna nies isaqsu, ma jistax ikun li huma Musulmani estremisti kif pereżempju hawn Kattoliċi li huma estremisti mhumiex in-norma li forsi ma jaċċettawx reliġjonijiet iktar, ma jistax ikun dak il-każ allura sa ċertu punt tkun ġustifikata id-diskriminazzjoni li hawn kontra bħalissa li żdiedet kontra il-Musulmani? L-Islam jgħid li kull persuna li jgħid li jemmen fuq Alla u l-Muhammad bħala l-profeta u jgħid li huwa Musulman, ma nistgħux ngħidu li huwa mhuwiex Musulman. U ma jgħidu l-Musulman li huma Musulmani iva, aħna għandna biex ġiet taċċettawhom imma lil dawk Musulmani. Huma Musulmani, imma għandna biex naraw li dak mhuwiex li jekk xi ħadd jgħid li huwa Musulman, imma ma jippratikax it-tagħlim tal-Quran, tal-Islam, dan ma jfisser huwa Musulman imma mhux Musulman veru. Imma ma nistgħux ngħidu li huma mhuwiex Musulmani. Huma Musulmani għax huma jgħidu li huma Musulmani, imma l-affarijiet l-emmejjel tagħhom huma kompletament kontra it-tagħlim Iżlamiku. Għalhekk aħna ma naqblux magħhom, aħna ma nistgħux niġu to justify dak li qed jagħmlu. Għalhekk aħna kontrihom u ngħidu iva mela le b'qalb kollha u b'sforz kollha aħna ngħidu li l-Islam huwa reliġjon ta' paċi, l-ISIS qed jagħmlu terrorizmu, estremiżmu u m'hemmx spazju għal estremiżmu jew terrorizmu fil-Islam. L-Islam jgħid li kull bniedem huwa li għandu libertà sħiħa, għandu libertà ta' reliġjon, għandu libertà tal-espressjoni, għandu libertà, għandu dinjità, għandu drittijiet. L-ISIS qed jieħdu drittijiet u d-dinjità tal-bniedem kollha fi idejhom u jgħidu li dak li jgħidu huma dak biss l-oħrajn għandhom biex jobdu. L-ISIS qed ipponu ideology u l-ideat estremisti tagħhom fuq l-oħrajn, anke fuq il-Musulmani u anke fuq dawk li mhumiex Musulmani. Ħansaqsik ħaġa, inti ma twilidx Malta, mhux hekk, jiġifieri kontejx f'pajjiżi Musulmani. Ġieli pereżempju provaw javviċinawk nies terroristi, nies li riduk tingħaqad magħhom? Jien mill-Pakistan u dak qatt ma sar li n-nies qabel ftit xi snin ilu is-sitwazzjoni ma kienx daqshekk ħażina. Imma illum il-ġurnata qed tmur għall-ar. Imma jien nista' inħoss madwar, kont inħoss. Kont ħoss inti madwar. Għax l-estremiżmu minn fejn jiġi? Level in-nies huma they are brainwashed fuq xi ideology żbaljata, imbagħad xi drabi jiġi frustration, xi drabi jiġi lack of employment, nuqqas ta' edukazzjoni, nuqqas ta' għarfien. Imbagħad in-nies they used those ignorance of the people u imbagħad dak isir estremizmu.
Fil-Pakistan u fil-pajjiżi madwar id-dinja pajjiżi Musulmani hemm ħafna affarijiet jiġru li huma verament xukkanti għalina wkoll bħala l-Musulman għax jien nemmen fil-Iżlam li huwa l-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn umanità. U jekk xi ħadd joqtol il-persuna, il-bniedem, ma nistax naqbel miegħu. Issa, illum il-ġurnata li għad f'Malta, għandek xi kuntatti ma' persuni li għedin maħkumin minn dawn il-problemi li ovvjament kulħadd maħkum id-dinja kollha, però li jgħixu f'dawn il-pajjiżi fejn hemm dominanza ta' nies terroristiċi ta' ISIS? M'għandix kuntatt ma' dawk in-nies għax huma jafu li l-komunità Ahmadija hija temmen. Ħanwaqfek ftit għax magħna fuq il-linja għandna lill-Ministru George Vella, il-Ministru tal-Affarijiet Barranin, Ministru il-lejl tajjeb. Grazzi ħafna tal-li naqat magħna, jiena naf li llum kellek laqa propju mal-Ministru tal-Affarijiet Barranin Taljan, Paolo Gentiloni f'Ruma. Ovvjament nafu li l-Italja rċevit teddid mill-ISIS, inti x'inhi s-sitwazzjoni hemmhekk li tista' tgħidilna inti ovvjament bħala persuna minn barra li ma tkunx taf eżatt l-affarijiet, però kellek il-laqa miegħu. Hawnhekk anki tara l-aħbarijiet inġifieri on the street żiedu l-asta anki ma' monumenti nazzjonali u ma' ambasċati u hekk. Mhux daqshekk viżibbli imma hemmhekk qegħdin. Il-laqa ma' Gentiloni kienet għamilnija formali fis-sens li biex nirreġistraw dak li fil-fatt tkellimna fuq raġuni li ma' Gentiloni nintaqa' fuq bażi regolari. U raġuni nintaqgħu istankinari l-ġimgħa ta' nkunu fl-laqa tal-pajjiżi tal-Mediterran ġewwa Pariġi. Però llum rridna nagħmluha sempliċement anki l-medja rrapportawha ħafna fis-sens li wieħed qed jagħmel kuntatt anke ta' support mal-pajjiżi li qegħdin nħossu din ħanajdlek l-inkwiet imħabba xi jiġu ġewwa l-Libja. Li bħalma tafu anke bħalma l-Prim Ministru aħna ripetetni diretta, però nkunu bolo hekk naħsbu li aħna ma jtejġrilna xejn. Grazzi ma' Gentiloni tkellimna fuq il-kwistjoni tal-Libja, it-tixrid tal-estremizmu u l-ġihadizmu tal-ISIS, u ovvjament imbagħad anki il-fenomeni jew inkella il-mod kif jiżviluppa situazzjoni direzzjonijiet differenti minnhom il-qudiem. Tkellimna wkoll fuq il-kwistjoni tal-immigranti regolari li huma effett dirett issa li jkomplu jżiedu minħabba dak li għaddej fil-Libja u anke fuq l-inizjattiva li hemm fil-ġnus Magħquda li qed tittieħed il-bilan biex imbagħad ikun hemm dibattitu fuq il-kwistjoni. Jiġifieri qegħdin biex ngħidlek naqsmu l-sibijiet tara li qegħdin naħdmu fuq l-istess linji Ettaħtu għappunti s-sin u ovvjament il-weda tagħna li nibqgħu nikkollaboraw flimkien fl-interess taż-żewġ naħa. Ministru, illum ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat għamel stqarrija parlamentari fejn beda jgħid dwar intervent, il-bżonn ta' intervent mill-ġnus Magħquda, idea wkoll li tkun ippuxjata fost l-oħrajn mill-Eġittu u kemm aħjar dal-intervent isir ukoll bl-għajnuna tal-gvernijiet li hemm il-Libja ma nafx hekk ma tkellimtux dwar dan ukoll. L-attentat biex iż-żewġ fazzjonijiet, l-gvernijiet hemm wieħed il-Libja mhux nejn, hemm wieħed. Ma il-fazzjonijiet huma ħafna. Ovvjament huwa importanti wkoll il-fazzjoni li hemm ġewwa Tripoli li tajt li hija gvern li fil-fatt mhix rikonoxxuta mill-bqija tad-dinja. Il-tama hija li l-imbuzzar li għamil Bernardino Leon u l-attentati kollha biex iġibhom flimkien nittamaw illi jagħtu frott għaliex issa ultima ġranet biex dawn jaraw se jiddeċidu. Però jekk il-darba dan ma jtefx, li bħalek dal-kolletta dal-ministri kollha bejnietom ma jafux fejn sejrin, allura inti mbagħad jibqalek biss it-tama dak il-korp internazzjonali li huwa rikonoxxut bid-dinja kollha li huwa ġnus Magħquda. Meta fil-ġnus Magħquda wieħed irid jara direzzjoni ma jieħdu kif ikun hemm dikjarazzjoni jew inkella riżoluzzjoni. Naf li l-Ministru tal-Affarijiet Barranin Eġizzjan il-bieraħ telaq lejn il-Kajd, kien anke mejjun min-naħa ta' Franza, il-Ġordan ingħaqad miegħu wkoll ovvjament żewġ pajjiżi ġew mill-quta mill-atroċitajiet lejn in-nies tagħhom li sar mill-ISIS u naf li ħajkun hemm dibattitu issa mill-Ġnus Magħquda. Aħna nkunu lesti jekk darba il-dibattitu jinfetaħ għal kulħadd, dan kien nagħmlu l-intervent tagħna biex inwasslu l-idejat tagħna. Ma tagħna xi jiżviluppa bħalissa minn minuta l-oħra l-affarijiet jitbidlu bil-ħin kollu qegħdin.
Grazzi Ministru, bla dubju, grazzi ħafna, bla dubju għandek ħafna x'tagħmel palissa, però dejjem issib il-ħin sabiex tispjega lilna, tispjega lil kull min ikun qed isegwina dak kollu li qed jiġri fix-xena internazzjonali. Lejli tajjeb lilek. Konna bħala kumment konklusiv lil dawk il-persuni li forsi bħalissa qed juru diskriminazzjoni anki lejn il-Musulmani li qegħdin hawn Malta li forsi saħansitra jibżgħu minnhom. X'tgħidilhom? Jien ngħid li m'għandhomx biex jibżgħu mill-Musulmani għax aħna il-Musulmani ġenwini, aħna nħobbu il-paċi, aħna nħobbu meta ngħixu f'dan il-pajjiż għandna biex nuru lealtà sħiħa. L-Islam ma jaqbilx with double divided loyalties. Meta ngħixu aħna hawnhekk għandna lealtà sħiħa lejn Malta. Iva jekk iħossu li hemm xi ħadd juri xi elementi ta' estremiżmu jew kontra l-pajjiż għandhom jipportaw lejn awtoritajiet. Anke jien ngħid il-Musulmani li jekk iħossu li xi ħadd ġewwa membri tagħhom qed jagħmel ħasara jew iħoss li għandu f'moħħi xi elementi ta' estremiżmu, dan huwa obbligu tagħna biex ngħidu lill-awtoritajiet tagħna. Jien ngħid li dan għandna wkoll biex ngħidu lill-Musulmani u l-oħrajn li din mhijiex ġlieda meta niġġieldu l-ISIS, dan huwa teħdida kbira. Meta niġġieldu din it-teħdida, din mhijiex ġelida bejn l-Islam jew l-Punent jew bejn il-reliġjon Islamika jew Nisranija. Din hija ġlida kontra bejn l-imħabba u l-mibeda, bejn dawk li huma jiksru l-paċi u bejn dawk li jħobbu l-paċi, bejn dawk li huma il-ħabib tal-umanità u bejn dawk li huma l-dewwa tal-umanità. Għandna biex nibnu u nibdlu narrative u ngħidu lil dawk il-pajjiżi, lil dawk in-nies li jgħixu fi dawn il-pajjiżi li jifmu li d-din hija ġlieda anke huwa fil-aħħar huma wkoll se jibbenefikaw. Imma jien ngħid punt żgħar fl-aħħar għax jien ma naqbilx biex jekk inkun hemm intervention bil-pajjiżi tal-Punent, dak possibbli dak li nħoss li jista' jagħmel ħsara iktar għax meta il-pajjiżi tal-Punent jew dawk li mhuwiex Musulmani meta jmorru f'dawk il-pajjiż li hemm diġà estremiżmu jħossu iktar. Jien ngħid li jekk il-pajjiżi tal-Arab jekk flimkien jieħdu passi dak se jkun naħseb aħjar. Idealment, infatti, anki l-lum kien hemm diskors li l-pajjiżi tal-Arab jieħdu passi, domanda ovvjament jekk ma jkunux biżżejjed u jekk ma jirnexxilhomx il-pajjiżi tal-Arab jieħdu passi u għalhekk infatti imbagħad il-gvernijiet fosthom il-Gvern Malti jiddiskuti intervent mill-ġnus Magħquda. Ser imorru għal-mument ta' riklami, ibqgħu magħna Section 41 ikompli.